signorina Lara tixtieq tiddedika video lill-ħabiba tal-qalb tagħha Kylie Kutajjar illi fit-13 ta' April illi għadda kella il-birthday. Kylie veru tard imma jalla illi kellek ġurnata verament speċjali. Plassek dakinar illi kella l-birthday Kylie 13 ta' April kien eluq l-ewwel anniversarju ta' l-erusija ta' Kylie mal-boyfriend tagħha Kurt. Issa Kylie għalqet 16-il sena jiena nawguralek nerġa' ngħidlek illi dakinhar tal-birthday kienet ġurnata tassew speċjali għalik u jalla illi irċevejt ħafna rigali. U barra minn hekk kemm lil Kylie kif ukoll lil boyfriend tagħha Kurt nawguralhom ħafna aktar snin flimkien biex tkunu tistgħu tgawdu aktar il-kumpanija ta' xulxin. Kylie, Lara, il-ħabiba tal-qalb tiegħek, tixtieq tgħidlek ukoll biex dejjem toqgħod attenta u to take care u fl-aħħar nett Lara tgħidlek illi dan il-video mhuwiex ġej minnha biss imma wkoll minnant il-boyfriend tiegħek Kurt kif ukoll minnant Kelsey. U dawn jgħidulek illi iħobbuk ħafna.